Għal-ruħ ta' Sena Pastorali ġdida nirringrazzjakom tal-li ġejtu. U jgħix u jridek ħaj. Hekk tiftaħ l-eżortazzjoni apostolika Kristus vivit ta' Papa Franġisku. Kien hawn min ikkummenta illi meta taqra dan id-dokument donnok tistħajjel nannu xwejjaħ u għaref qed jgħaddi l-erf u t-talimiet li akkwista mill-esperjenza tal-ħajja lin-neputijiet tiegħu. Ħalli jkunu jistgħu jgħixu iż-żgħażagħ tagħhom fis-sħuħija tagħha u jaslu biex jiskopru l-għan, ir-raison d'être ta' ħajjithom. F'dan is-sens, iż-żgħażagħ hija wkoll żmien id-dixxerniment. Żmien meta wieħed jixtar il-ħolmiet, il-proġetti, l-ideali. Żmien meta wieħed ifittex u jiskopri l-vokazzjoni jew is-sejħa tal-ħajja. Hi x'inhi dik is-sejħa trid twassal biex inkunu ta' servizz għall-oħrajn. Għax ħajjitna fuq din l-art, jgħid il-Papa, tilħaq il-milja tagħha meta tinbidel f'offerta. Dan id-dixxerniment ma rridux nagħmluh fiż-żgħażagħ biss, imma rridu nġedduh kontinwament, kemm fuq livell personali kif ukoll fuq livell pastorali. Anke bħala moviment irridu nagħmlu dan id-dixxerniment kontinwament u nistaqsu kif nistgħu inġeddu lilna nfusna ħalli ngħixu s-sejħa tagħna fis-sħuħija tagħha bħala moviment relevanti fir-realtà u l-kuntest tal-lum. Il-moviment ismu f'ismu, jiċċaqlaq, jiġġedded, u jekk nibqgħu staġnati ma nibqgħux moviment u nirriskjaw nirrelegaw ruħna għall-irrelevanza. L-erf li jaqsam magħna l-Papa li gwida li tina għandhom l-eruq tagħhom fil-kelma tal-Alla. Fl-ewwel parti tal-eżortazzjoni, il-Papa jagħti ħarsa lejn dak li tgħid il-kelma tal-Alla dwar iż-żgħażagħ. Jippreżenta wkoll figuri ta' żgħażagħ mill-Bibja u anke modelli ta' qaddisin żgħażagħ biex jiservu ta' ispirazzjoni għal ħajjitna. Għalkemm din l-eżortazzjoni hija indirizzata primarjament lejn iż-żgħażagħ, fl-istess ħin hija immirata għall poplu kollu ta' Alla, kemm għar-rajja kif ukoll għall-fidili kollha. L-eżortazzjoni tal-Papa hija indirizzata wkoll lejn l-operaturi pastorali bħal il-Moviment ta' Kana biex ir-riflessjoni li jagħmel il-Papa dwar iż-żgħażagħ u għaż-żgħażagħ tisfida u tqanqal lilna wkoll. Anke għaliex kif jgħid il-Papa, iż-żgħażagħ iżjed milli età jew numru ta' snin hija stat ta' qalb. Aħna imsejħa biex inkunu żagħżugħa. Ġesu, iż-żagħżugħ ta' dejjem, irid jagħtina qalb dejjem żagħżugħa. Huwa għalhekk li l-kelma tal-Alla tistedinna ninżgħu il-bniedem il-qadim biex nilbsu il-bniedem ġdid. U meta turina xi jfisser nilbsu din iż-żgħażagħ, l-Iskrittura tgħidilna li dan fost affarijiet oħra jfisser li jkollna sentimenti ta' ħniena, ta' tjieba, ta' umiltà, ta' ħlowwa u ta' saba'. U din għalhekk hija wkoll mistoqsija li rridu nagħmlu bħala moviment
fil-pastorali tagħna qed nilbsu dik iż-żożija ġdida li talludi għaliha il-kelma tagħna. Iż-żożija li jrid Alla minna ma tiġix mill-forzi u l-isforzi tagħna, imma tinbet mill-qawwa dejjem ġdida li nirċievu mill-kelma tagħna, mill-preżenza ta' Kristu u mill-qawwa tal-Ispiritu Santu. Il-Papa huwa qiebes ħafna ma' dawk li għandhom qalbhom xieħa. Saħansitra l-Papa jitlob lill-mulej biex jeħles lill-Knisja minn dawk li jridu jxejħuha, iżommuha waħla fil-passat, iwaqfuha u ma jħalluhiex tiċċaqla. Ta' min għalhekk jistaqsi kemm qed inħallu aħna bħala moviment l-ispirtu tagħna jaġel, jaħmi u jmexxi il-ħidma pastorali tagħna biex nibqgħu żagħżugħa fix-xogħol pastorali tagħna. L-eżortazzjoni apostolika titlob żewġ linji kbar ta' azzjoni lill-pastorali taż-żgħażagħ. L-ewwel hija l-outreach u t-tieni tkabbir. L-outreach tfisser it-tiftixa, l-istedina, is-sejħa li tiġbed żgħażagħ ġodda lejn l-esperjenza tal-mulej. Għalhekk irridu nistaqsu bħala moviment jekk pereżempju il-kors ta' tħejjija żwieġ u mhuwiex qed iservi effettivament ta' opportunità biex l-arajjes jagħmlu laqgħa mal-mulej. Irridu nagħmlu eżami tal-kuxjenza biex niddixxernu jekk il-moviment, is-servizzi u l-gruppi li ħaddan fosthom il-gruppi familji nsara u biex iservu ta' mixja ta' maturazzjoni ta' min diġà dak l-esperjenza ta' Kristu. Nawgura għalhekk illi din is-sena pastorali l-eżortazzjoni apostolika Kristus vivit tqanqalna biex bħala moviment inġeddu il-vokazzjoni tagħna u r-relevanza tagħna fil-kuntest u l-sfidi tal-lum. U biex jgħinna nagħmlu dan wara sal-indirizz ta' Father Charles nixtieq nintroduċi lil Benjamin Flores Martin biex jaqsam magħna l-issibijiet tiegħu dwar l-eżortazzjoni apostolika Kristus vivit bil-għan li l-moviment jieħu il-passi neċessarji biex ikun qrib iż-żgħażagħ u biex iġeddet iż-żożija tiegħu fis-sens bibliku tal-kelma. Bib nixtieq li fissem il-President, kif ukoll anke l-Kunsill ta' Kana, nagħtikom merħba għal din iċ-ċelebrazzjoni ta' kull sena l-ftuħ tas-sena pastorali tal-Moviment ta' Kana. Tista' tiġina tentazzjoni li ngħidu u iva li mhux tasqal tas-soltu u nibqgħu għaddejjin, nibqgħu fejn aħna. Jekk nidħlu għal din iċ-ċelebrazzjoni b'din l-attitudni, nirriskjaw li kif qal il-President nistaġnaw u nimmuffaw. Din iċ-ċelebrazzjoni għandha sservina ta' xprun biex nibdew il-ħidma tagħna matul din is-sena b'entużjażmu ġdid u enerġija ġdida. Meta fil-25 ta' Marzu ta' din is-sena il-Papa Franġisku regalanna l-eżortazzjoni post-sinodali oħra, din id-darba indirizzata liż-żgħażagħ imma wkoll il-poplu ta' Alla kollu, mill-ewwel il-Kunsill ta' Kana ddeċida li għal ftuħ tas-sena pastorali 2019-2020 nieħdu din l-eżortazzjoni bħala l-bażi tal-ħidma tagħna. Inħoss li din l-eżortazzjoni tolqotna direttament bħala moviment għaliex parti l-kbira mill-ħidma tagħna hi maż-żgħażagħ. U maż-żgħażagħ li għall-vjaġġ ta' żwieġ u l-familja jiġu għandkom koppji mexxejja
biex jieħdu minn għandkom it-tħejjija għaż-żwieġ. Huma żgħażagħ li f'din it-tħejjija ikun jixtiequ jisimgħu minn għandkom, kompja mexxejja, il-mod ta' kif qed tgħixu dan il-vjaġġ bit-tluħ u l-inżul tiegħu. Huma żgħażagħ li meta jaraw fikom kompju mexxejja li mħabba appassjonata għal xulxin, imħabba li twaslek biex tagħti ħajtek lil min tħobb u għal dejjem u tagħtiha b'ruħek u b'ġismek. Huma żgħażagħ li jaraw fikom kompju mexxejja il-kuraġġ li bqajtu mexxin minkejja li qed ngħixu f'soċjetà fejn kollox huwa proviżorju. Fejn hu faċli ħafna li tgħaddi minn relazzjoni għal oħra. Imma meta jaraw fikom modelli ta' impenn u sagrifiċċju huma jgħidu lilhom infushom jekk waslu dawn għaliex m'għandniex naslu aħna wkoll. Huma żgħażagħ li jaraw fikom koppji mexxejja li intom tħobbu lil xulxin bis-serjetà. Il-Papa jikteb hekk f'din l-eżortazzjoni nikkwota. La titqarqux minn dawk li jipproponulkom ħajja mtajra u individwalista li tispiċċa tixħidkom f'iżolament u fl-eħrej solitudni. Għaż-żwieġ hemm bżonn ta' tħejja tajba u dan jitlob minna li nedukaw lil nfusna li niżviluppaw l-aħjar virtuwijiet, speċjalment l-imħabba, is-sabar, il-ħila għad-dialogu u għal-qadi. Jimplika wkoll li nedukaw is-sesswalità tagħna, mod li tkun dejjem inqas għodda biex ninqdew bl-oħrajn u ssir dejjem iżjed ħila li nagħtaw kollna kemm aħna għal persuna oħra mod esklusiv u ġenerus. Huma żgħażagħ li jiġu għandkom koppji mexxejja u li jafu li m'intomx perfetti. Intom ukoll għandkom id-djufijiet tagħkom. Imma jafu wkoll li intom tħobbuhom kif huma. Li intom ma tiġġudikawhomx. Għalhekk imbagħad intom issiru ħbieb kbar tagħhom u jista' jkun li jibqgħu jfittxukom għal pariri tagħkom minkejja li hemm differenza fl-età. Dawn u oħrajn kienu raġunijiet għaliex qed inqiegħdu fil-qalb tagħkom din l-eżortazzjoni. Kristus vivit, Kristu jgħix. Għalhekk xtaqna wkoll li kif qal President illum konna magħna lil Benjamin Flores Martin, żagħżugħ li ngħaqad fi żwieġ ma' Martu Marija sena ilu b'wieħed u ieħor. Ħabib, nindur lejk u ngħidlek tiddejjaqx tkellimna ċar. Tiddejjaqx tkellimna ċar u tont. Tiddejjaqx tiċċalenġjana. Tiddejjaqx torina bis-sinċerità x'jixtiequ żgħażagħ mill-Moviment ta' Kana. Grazzi. Għalek ma jimportax ma għabdu wif għajjenax. Frustraruj. Jek ma jimportax nibdaw talba wkoll. Fissa tal-Missil, tal-Level, tal-Ispiritu Santu Amen. Ekku lejn Ġesu nirringrazzjaw ta' din il-laqgħa li għandna flimkien. Nitolbuk Ġesu urina triq li tixtieq toħodna inti fiha. Umlina bil-kuraġġ li ġej mill-Ispiritu. Ħallinix nkunu għomja l-verità. Marrijom il-Knisja, nitolbuk nitlabu lilha. Mela, il-Kristus vivit. Inqas minn sena li ħarġet, bażikament ħassejt li ħadu l-framework kollu dak kollu ħanajt, imma nimla l-kumplament. Taħt ktibt MCYN, jiena xogħol tiegħi huwa fil-Kurja nieħu ħsieb il-pastorali fiż-żgħażagħ mad-Dijoċesi. Il-Malta Catholic Youth Network ġiet maħluqa daqs sentejn u nofs ilu
u ħadet post il-KDZ. Dik li kienet formament il-KDZ il-lum għadix spiċċat, u l-Arċisqof kien talabna naħsbu proposti ġodda ta' kif nistgħu, u din kienet il-kelma, qarbu iż-żgħażagħ lejn Ġesu. Mhux għamlu attivitajiet, mhux organizzaw whatever, qarbu l-żgħażagħ lejn Ġesu. Ovvjament mhix ħaġa faċli, mhix ħaġa li kapaċi nagħmilha jien jew xi ħadd partikolari, imma huwa Ġesu stess li nemmnu aħna li ħajwassal iż-żgħażagħ għandu. Aħna naħdmu fuq 3 prinċipji. Maż-żgħażagħ direttament, il-connection maż-żgħażagħ, aħna maż-żgħażagħ, il-Knisja maż-żgħażagħ, iż-żgħażagħ ma' żgħażagħ oħra li ħafna drabi laqqas jafu li hemm żgħażagħ oħra mhix qegħdin fuq mixja ta' fidi u li jibdew jaqtaw qalbhom, jistħu, eċetera, eċetera, u aħna nipproponu attivitajiet laqgħat u nġelhom jiltaqgħu mal-leaders li ħafna drabi jħossuhom ħafna waħedhom, leaders fil-parroċċi, leaders fil-gruppi, jħossuhom maqtuwa mill-komunità, komplement tal-komunità, jew għax jipproponu affarijiet li l-komunità kollha ma toġobhomx. Ħafna raġunijiet. Allora nifukaw ħafna hemmhekk, nżommu kuntatt magħhom regolari darba fix-xahar, inċemplulhom naraw kif huma personalment, għax il-kuntatt one-to-one huwa dak li huwa essenzjali. U mbagħad nifukaw ħafna fuq l-evanġelizzazzjoni. Jekk dan kollu ma jwassalx li b'dak li nagħmlu ninxandru l-Ġesu Kristu, mela aħna we're just another office. Dik hija l-pedament ta' kollox. Inqarbu l-żgħażagħ ċin Ġesu. Issa nelbu għal Kristus vivi. Kristu ħaj. Meta taqra Kristus vivi tafna drabi Kristus vivi. Kristu ħaj. Kristu ħaj. U għandna bżonn nisimgħu. Jiena kont involut fil-proċess tas-sinodu kważi mill-bidu. Eżatt kif bdejt x-xogħol tiegħi. Ħarġet l-aħbar li ħajsir sinodu fuq iż-żgħażagħ. Jiena miflok fraħ ta' qajma x'kanna blajt. Nagħmel riċerka, murruma, naraw diskussjonijiet ħafna. Along the 2 years li kienet għaddejja, jien kont bniedem frustrat ħafna. Dak kollu li beda jintqal u dak kollu li hemm miktub. U affarijiet ħafna minn naġġana fuq. Min jaħdem maż-żgħażagħ, it's no news. What's news? Hija lissa l-Knisja tinduna kollha. Ejja fl-aħħar qed iqumu, ejja. Ħammorru nċandru Ġesu Kristu. Ħafna żgħażagħ għandhom enerġija u jsibu li fl-aħħar inxtorbot. Dan huwa kif nqassam id-dokument. Għandek 9 kapitli. L-ewwel ftit kapitli jiddiskutu ħafna direttament liż-żagħżugħ. Isu encouragement, isu xi ħadd li qed jtik ejja, ħammorru, ejja. Din hija l-ħajja ta' fidi, tista' tara, tista' tgħixha, Alla jħobbok, hemm eżempji ċara fil-qaddisin x'qed nagħmlu dwarha. Inti x'ħad tagħmel dwarha, u minn hemm, hu azzjoni. U mbagħad nitkellmu fuq youth ministry, vokazzjoni u discerniment. U daw jisu t-tema nixtieq naqbad jiena llum. Ovvjament qed niddiskuti hawnhekk ma' nies li aħna żgħażagħ, intom tilħquhom fl-aħħar stadju ta' żużija, wara nkunu għamilna 15 snin naħdmu magħhom aħna jaslu għandkom. Ħafna żgħażagħ li jmorru knisja u ħafna oħrajn li ma jmorrux. Intom missjonarju wkoll magħhom u din titfhmuha. Missjonarju mdejjaq ma jatratta l-ħadd ma' missjonarju ferħan u konvint fil-fidi tiegħu u jgħixha bħajja ferħija tagħmel differenza kbira. Dan huwa paragrafu. The Senate recognizes that a substantial number of young people, for all sorts of reasons, do not ask the Church for anything because they do not see her as significant for their lives. Some even ask expressively to be left alone, as they find the presence of the Church a nuisance, even an irritant. Ma realtà fil-qasam hija din. Welcome. Iż-żgħażagħ qed jiġu mela jridu xi ħaġa. Forsi dik il-ħaġa li jridu mhix dak li nixtiequ waslulhom aħna, jew dak li nimmaġinaw aħna, qed jiġu. Ħanieħdu dan il-punt tatlu u nużaw tajjeb, jew ħarsu lejh u ngħidu just another course, just another couple. Nix qed nassumi li tagħmlu hekk, assolutament. Imma rrid tkun hemm ċertu ferħ, ċertu yes waslet
sena oħra, waslet grupp ġdid, wasal żgħażagħ ġodda. X'inhi l-esperjenza tagħhom, x'inhi l-baggage li tiġu biha. U minn dak il-baggage fejn qiegħed tiġa Ġesu Kristu fil-ħajja tagħhom. Anke jkunu ma jarawx, jew ma jafdawx. Fatilkom warning dan ħan nismaw issa diġà smajtuh. Kif jiena smajtu da sentej sħaħ, għextu fl-10 snin ħedimt ma' żgħażagħ. Huwa ovvju. Imma dak l-ovvju hemm bżonn nerġgħu nisimgħu u nerġgħu nisimgħu u ngħidu u ngħid ġodda u ngħidu iva, veru dik hi. Youth Ministry. Pastorali maż-żgħażagħ. Pastorali maż-żgħażagħ ħafna snin fissret ċentru x'attività ħelwa, barbecue fuq il-bejt. Illum Papa Franġisku qed isejħilna li l-Youth Ministry tinbidel forsi ma ġa kienet hekk fir-realtà b'din l-istorja tal-Maws. Ġesu li jimxi mad-dixxipli li qataw qalbhom, li xebgħu, li ma jaraw xejn sinifikanti fi Kristu, xejn sinifikanti fil-Knisja, imma jimxi magħhom. U aħna għandna sejħa qudiemna, jien bħala Kattoliku, jien bħala Nisrani prattikanti, meta nitama daż-żgħażagħ x'ħan nagħmel? Ħan nimxi n-naħa l-oħra li nibqa' fil-Knisja, jew lest li noħroġ il-barra. Ġesu ħareġ il-barra sew. U sema. Mexa magħhom, mexa fid-diffikultajiet tagħhom, u semaħħom. U sema il-karba tal-qalb, mhux biss dak li kienu jgħidu, għax ħafna drabi niefqu mal-paroli biss, jew mal dak il-barra li jidher. Ma kemm il-darba niefqu nirriflettu x'qed jiena jitqal minn ġewwa, x'inhi l-għaġġ, x'inhi l-mistoqsija. U anke meta jiġu mistoqsijiet dwar is-sesswalità. Kif mill-ewwel imorru għax il-Knisja tajtek? Ma jridux hekk iż-żgħażagħ ta'. U mhumiex ċwieġ. Yes, irdu jkun jafu l-verità, I'm not saying ma jgħidux il-verità, però hemm ġmiel li għandna u nafuh imma rridu nkunu kapaċi ngħiduh. We need to be storytellers. Dik ir-realtà. Għandna narrattiva, il-Vanġelu, li kapaċi naqrawha nhar ta' ħadd u nisimgħuha u naqrawha b'mod vera tedjanti. Isna qed inrednu u nisimgħu storja u ġenna smajnija u ġenna smajnija, imma m'għandniex dak il-feħ biex ngħiduha. U fl-istess f'dak korsijiet li għandkom maż-żgħażagħ, tiddejqux titgħallmu tgħidu din l-istorja b'mod li ħadd tqabdilhom qalbhom. Ħaġa li timpressjonani ħafna f'din il-parabola dejjem tgħidhom qalbhom titħeġġeġ. Kemm meta nitkellmu maż-żgħażagħ, il-lub ta' dawn iż-żgħażagħ tibda tħeġġeġ. Ovvjament mhux għax dak li qed ngħid jien, imma dik l-esperjenza li jien stess għandi ta' Ġesu Kristu. Ejja nispjegaw. Din hija mistoqsija li nkelli naffaċċja. U kont il-Father Charles, kellu ħafna nies fuq il-kontraċettivi. Id-dinja tajlek mod, Knisja jgħidlek mod ieħor jien ma rridx nimxi kontra l-Knisja x'għamel fil-Knisja. U mort għand id-direttur spiritwali tiegħi qedlu bil-problema għalli għandek sena u nofs ibda investiga, ibda jitlob, ibda saqsi n-nies. Sibt nies committed li qaluli naħa, nies committed li qaluli naħa oħra. Ġejt hawn, smajt, x'tallem il-Knisja, okay. Mort fittix scientific papers. Rajt in-naħa l-oħra. Però xahar qabel iż-żwieġ qed lussa mulej issa qed nimxi warajk, qed nagħmel il-homework kollu, ħallejtni bla risposta xahar qabel it-tieġ. Qed lussa rid risposta, ma nistax ikun qegħdin irtid. U d-direttur spiritwali tiegħi qalli afdaw il-Ġesu. And that was it. Mhux ir-regola. Imma he pointed to that which was burning in my heart. Ġesu Kristu, afda il-Ġesu Kristu. Qegħdin ngħidulhom hekk iż-żgħażagħ. Jien meta mor fil-grupp taż-żgħażagħ ħafna drabi bil-kemm nara. Bil-kemm nara. Ħafna drabi ma nippuntawx lejn Ġesu Kristu, imma nipprovaw inbenġluha. Għax naħsbu li żgħażagħ mhux kapaċi
mhux lesti għall-isfida, u l-Papa f'dak dokument qed jgħid bil-kontra kompletament. Iż-żgħażagħ lesti għal din l-isfida u jriduha. In-numri fil-Knisja jonqsu u aħna x'qed nagħmlu. Retreat u min jirtira mhux jinxeb biss fasoli, imut. Il-Papa jgħidilna outreach. Uħorġu l-barra, ejjew ngħidu nkunu kapaċi nerġgħu naqraw l-Iskrittura, nerġgħu naqraw dal-messaġġ u ngħixuh with a great passion and joy. U kif għaddilkom a costly discipleship. Iż-żgħażagħ għandhom wisq jgħidulhom għex kif trid, għamel li trid, l-ewwel jien, it-tieni jien, tielet jien. Imma hemm ħafna żgħażagħ li qatt ma jkunu semgħu iċ-challenge li joffri Ġesu Kristu. Li mhuwiex challenge faċli u li d-dinja fiċ-challenges illum tgħidlek hemm diffikultà intir. Imma biss biċ insani mhix hemm. U qed naslu għal hemm. Li dawn iż-żgħażagħ li jersqu lejkom huma żgħażagħ li qed jieħdu tal-commitment. Kemm lesti komplu naġnu nispruwnawhom biex jieħdu għal id-deċiżjoni mingħajr ma nibżgħu. Imħabba, ma mħabba ma tissirx inxejjen id-diffikultà. Norija, imma ngħid li worth it. U din għalija hija essenzjali. Għatilkom indur ħafna gruppi ta' żgħażagħ u Ġesu Kristu kważi ma jidher qatt. Jiena qatt ma nista' nikkonverti l-ħadd, l-esperjenza tal-ħajja tiegħi ma tissarraf xejn fir-realtà, elif ta' xhieda, ma huwa Ġesu Kristu li ħajjuri lilu nnifsu lil dawn iż-żgħażagħ u ma rridux nibżgħu neħduhom għand Ġesu Kristu fl-Ewkaristija. Rajt ħafna żgħażagħ jiskopru din l-imħabba permezz tal-Ewkaristija. Anke jekk fil-bidu ma fehmu xejn. Anke jekk kienu kontra l-Knisja u kienu waħdej. U rajt konverżjonijiet kbar. Imma ħafna drabi nibżgħu. Ma nafx għalfejn. Għax naħsbu li żgħażagħ mhux kapaċi jgħodu kwieti. Imma d-dinja dik li qed toffrilhom storbi biss. Konna qed ngħidu outreach kemm għandna bżonn noħorġu l-barra u nifqu nduru mal-erba' naġit li għandna. Jiena għandi diffikultà kbira fix-xogħol tiegħi għax jien nilf mal-erba' min-nies tal-Knisja ma ndurx. Ma lanqas ngħid ħanqbal daw l-erba' li għandi miegħi u nħeġġeġ lilhom joħorġu l-barra. Jien ma nista' nagħmel xejn, jiena msakkar. Sa ċertu punt. Imma x-xogħol tiegħi nieħdu f'prijorità lil daw iż-żgħażagħ oħorġu ltaqgħu man-nies li huma differenti, li m'għandhomx l-istess twemmin, li ma jibbiżgħux jaqsmu esperjenzi. U jgħidu ma bla biża' jien ngħix il-ħajja tiegħi hekk. Ma mhux risposta lesta għal min se jipprova jattakkani, ma li jkunu kapaċi jisimgħu. U ħafna drabi wkoll fil-komunitajiet niskopri l-adulti jkunu jixtiequ jaraw iż-żgħażagħ fil-gruppi tagħhom, fil-komunità, fil-parroċċa, movimenti. Però l-pjan min jagħmlu l-adult. L-adult li jmexxi. Imma kemm il-darba nsaqsu żgħażagħ jippjanaw u jsibu mezzi huma ta' kif jixtiequ huma, anke jekk ma jħallux frott wara l-ewwel xahar, xahrejn tlieta, sena, sentejn tlieta, kemm lesti nafdawhom u nħallu lilhom. Igerfxu dik il-kelma. Xi darba lilkom ħallewkom tgerfxu billi tibdew. Issa żmien li anke huma jħawdu jgerfxu jippruvaw bil-guidance, mhux huma. Growth, kif għattilkom, hemm ħafna ħaġġ u l-formation sessions mhux biss xtejt il-Knisja, m'għandi xejn kontra min jgħallem xtejt il-Knisja, tifhmunix ħażin. Però mhix dik biss, it will be very void of humanity. Jekk maħniex kapaċi nagħmlu xi ħaġa li esperjenza sħiħa ta' Kristu. Dan mhux kliem tiegħi biss, dan mhux esperjenza tiegħi, ma' kliem il-Papa fil-eżortazzjoni. Jekk taqraw u nħeġġiġkom taqraw. Mhux trid. Però wert taqrah, wert tajt ħanaqrah, mhux bħala test.
ħireġ mill-Vatikan. Imma bħala ittra li tħeġġeġ il-qlub. Il-komunità. Ħafna drabi f'Youth Ministry naħsbu li min qed joħseb iż-żgħażagħ kollox. Jew iż-żgħażagħ qed jinformaw kollox, le. Din hija l-istorja tal-komunità, tal-Youth Ministry. U hekk qed taraw grupp ta' anzjani. Nisa biss. Dan li trat sibtu. Però ħa ngħidilkom storja. Fl-istudju tiegħi ċertajt l-istorja fejn kien hemm komunità l-Ingilterra u sabwa diffiċli jindunaw daqt jikbru u issa l-knisja tagħhom vojta. Parroċċa botek, the outskirts of the city, u qalu wara mhux se jkun hawn ħadd, u bini daqs dinja, għandi l-esperjenza, l-assisi kien joħsieb kif jimutu ma jitlaq l-hemm jitfaq x'imkien ieħor. U daw qalu aħna dil-komunità storja ta' kbira ma rridux tmut. U daw x'taħsbu li għamlu? Ma ppruvawx jagħmlu barbecues jew attivitajiet għaż-żgħażagħ, imma ntefgħu għall-kub tiegħu. Snin sħaħ jitolbu għaż-żgħażagħ ta' veru nitolbu għaż-żgħażagħ mhux insemmuhom f'talba waqt qudiesa. Mhux dik ma tfissirx, imma nitolbu verament. U t-talb jiswini ħin, paċenzja, skumdità għall-kubtejja. U dal-grupp ta' nisa, mhux dawn oħrajn, għattaw sentej u fuqhom jitolbu għaż-żgħażagħ fil-komunità tagħhom li ma kinux hemm. Non-existent. Però Ġesu semma t-talba tagħhom. U darba inserta kien hemm żagħżugħ kellu kien marat u sħabu diġdew jaraw kif jagħmlu biex jagħmlu fundraiser, eċetera, eċetera. U sabu dil-komunità żgħira kellha sala żgħira. U dawk ifraw xahar. Ħallewhom jorganizzaw u ftit bdew jevanġelizzaw lil żgħażagħ. Kien hemm kost u stennija. Ħafna drabi fil-parroċċi tagħna, fil-gruppi tagħna m'għandniex dik l-istennija. Sirna bil-komplement tas-soċjetà, I want results now. Biex Youth Ministry tkun effettiva, għandna bżonn din. Bleġġa. Iż-żgħażagħ fil-komunità li huma l-ponta li għandhom is-saħħa li ħajkissru ħajkomplu jimxin l-erf tal-kbar, ir-rix li ħajgwidaw dik l-enerġija. Imma bżonn ukoll il-familja, il-bastun tan-nofs. Papa Franġisku ħin kollu jsemmiha. U se nerġgħu niġu għalih aktar tard. Il-familja għadha il-punt essenzjali ta' kollox. Youth Ministry mingħajr komunità u familja li tissapportja, familja kollha tissapportja żgħażagħ biex ikunu huma l-familja ta' għada mela ħadd ikrolla. Jien li qed nieħsib il-pastorali maż-żgħażagħ ma jfisser xejn jekk jien qed naħdem biex nagħmel attivitajiet sbieħa żgħażagħ. Kollu għarrabix. Jien li qed naħdem biex nagħmel pastorali maż-żgħażagħ biex inkabbar il-komunità tal-Knisja. My aim is to build the church. Biss. Mhux il-grupp taż-żgħażagħ u fil-kassakom mhux li jkollkom gruppi kbar tal-familji, imma l-Knisja sħiħa fit-totalità tagħha. U forsi dak li żbal li dejjem għamilna fil-Knisja, ħafna minn dawn l-affarijiet naqsmuhom. U maħniex kapaċi ħafna drabi nikkollaboraw ma' xulxin. U mmur lura għax-xogħol tiegħi, il-Malta Catholic Youth Network, dik kienet l-idea. Għalhekk network. Aħna rridu nkunu kapaċi naħdmu flimkien. Il-vokazzjonijiet, tieni qabel tal-aħħar il-kapitlu. Ħafna drabi il-vokazzjonijiet naħsbu hekk. Sewwa jew assis, sacerdot, eċetera, eċetera, sur jew tiżżewweġ. Klixe kbiru. Raħ minni saqsini xi ħaġa. Għedna. L-ewwel ma jitkellem Papa Franġisku hija l-ewwel vokazzjoni, għad-dusija. Kemm għadik tismaħ?
Żgħażagħ tfal ħirġu mill-katekiżmu, għalfejn mort il-katekiżmu għamilt il-Griżma, qegħdin fil-familji tagħna nedukaw li l-ewwel vokazzjoni tan-nisrani hija qdusija. Jien naħseb tiegħi nidra jien nixtieq insir qaddies, ma mhux tal-karta pesta. U jihduni biċ-ċar, għax ma nisimgħuhiex. M'għandniex del-kultura li nitkellmu fuq il-qdusija, nibbiżgħu nitkellmu fuqha u ħafna drabi nibżgħu nersqu lejn dak li huwa spiritwali. Jiena ma ngħidx spiritwali in La La Land. L-ispiritualità tkun inkarnata fit-tbatija ta' kuljum u fl-affarijiet essenzjali nagħmel kuljum. Ġmeta nitkellem fuq qdusija mhux qed nitkellem fuq xi ħadd li qgħod 24 siegħa kuljum jitlob, però talb huwa essenzjali wkoll. Ħafna drabi li nagħmlu l-ġid ma' minnu għas ix-xhur minna nivvalorizzaw ħafna iktar, mhux dejjem u mhux kulħadd. Imma jisu hemm dan l-imbalance, kulħadd jilgħab dan l-imbalance. U ma nitkellmux ċar ma' żgħażagħ tagħna bl-importanza ta' dawn l-affarijiet ta' spiritwalità sħiħa. U fuq kollox, il-qalb tagħna tistrieħ biss Alla. Kemm nisma', ma nafx. Love for the other, it-tieni vokazzjoni li nitkellem fuqha. Kemm iż-żgħażagħ tagħna interessati biss fihom infushom. ħafna minnhom. Imma offrilhom proposta biex jienu ħaddieħor jixar. Mhux kulħadd, u qed tonqos ħafna wkoll għalfejn ma. Qegħdin jaraw nies oħra, qegħdin jaraw il-familji jgħinu l-ħaddieħor. Min ma nistax nirrispondiha. Imma kull familja għandha tistaqsi il-mistoqsija. Qed inkunu hemm għall-ħaddieħor jew qegħdin hemm komdi. Għax jekk nkun komdu, ħan immoffa u għardi l-moffa ħammut. Nkun qdejt li biss. Is-sejħa l-qdusija ifisser nagħti każ il-ħaddieħor u nħobb il-ħaddieħor. Għalina li kienet importanti meta diġdejn niżżewġu, mara ġejja mill-kamp, taħdem mas-solijiet, ta' Mater Teresa, eċetera, eċetera, jiena ġej mill-kamp iktar spiritualista, inverted commas kbar. Li qatt ma kelli esperjenza mal-fqar. Meta tqajt magħha iva, kelli din fl-aħħar. Issa qed niskopri dak kollu jiffittja perfettament mal-ħidma fid-diakonija. U għamilna għażla li biż-żwieġ tagħna xtaqna li nkunu hemm għall-ħaddieħor l-ewwel qabel kollox. Għal-Alla, għal-xulxin u għal-ħaddieħor. Kemm nisimgħu din. Ma ntħadd, smajta jiena nipprepara l-ħura żwieġ. Fil-korsa Kana imma fil-parroċċa tagħna, fil-komunitajiet tagħna. Ma nistemax. Kunu intom li saq tgħiduha lin-nies tagħkom, liż-żgħażagħ li tiltaqgħu magħhom, tibbiżgħux tgħiduhom dan l-affarijiet. Il-familja jitkellem fuqha ħafna sinifikament. Hemm dawk iċ-chapters għamilt in-nies jaqrahom, però mhux beħs noqgħod ngħidhom wieħed. Però xi punti. True love is passionate. Wow. Kemm narawha din. Illum li żgħażagħ jisseparaw, koppji jinfarka u nies jiġġieldu ma narawx. Xi sforzi. Ma kemm hu sabiħ meta tara koppji li għadhom jaħabbu wara snin kbar. U jkunu very passionate. Il-familja kif jgħid Papa Franġisku tibqa' il-punt ta' referenza u din. It's worthwhile to start a family. U Papa Franġisku jgħidilna nkunu ribelli. Ħafna drabi fis-soċjetà aħna meqjusin in-nerds li jimxu wara Ġesu u li mmorru l-Knisja. Għadek mmur il-Knisja inti jien qed immur kontra kollox mhux int. Jien qed immur kontra dak kollu li s-soċjetà qed ittini, mhux inti li qed tiddeċiedi tgħix ħajtek għal xanxe. U bqajt impressjonat, milux rajt post fuq Facebook ta' ħabib tiegħi li kien għati u mbagħad ikkonverta għal Baħaj. Xi senti iżgħar minni xi 28 għandu llum u għandu żewġ tfal u miżżewweġ.
u qal it is the thing which is most worth it and the thing I want to fight for most li jkun hemm dir-rabta. Minn sħabi kollha li żewġ qabli ma smajta qatt minn dar raġel li kien għatej li ddiskutejt tant miegħu mħabba rajt dal-post. Kemm narawha fil-parroċċi tagħna, fil-gruppi tagħna u nisimgħu dal-ħaġa li hija vera worth it tiżżewweġ. M'għaddix nisimgħu r-riklam. Jiena xar xhur bissa nista' nagħmel għax riklam ma' minnkom miż-żewġin snin. So tagħmlu riklam ħafna aħjar. U għalhekk għedtilkom tajjeb li tagħmlu ngħidu l-istejjer għax l-istejjer waslu l ħadd ieħor jisma' u jiġi engaged. Marriage requires preparation u għalfejn ħsabt is what preparation u ħsibt taħejt formazzjoni eċetera. Papa Franġisku jisħaq fuq dawn self-knowledge, virtues, dialogue, and openness to help others. Qegħdin ngħadduhom dawn, qegħdin ngħinu liż-żgħażagħ jimxu f'dil-mixja fihom infushom ta' self-knowledge, virtues, dialogu fil-korsijiet tagħna. Mela, as the bishops of Colombia have taught, Christ knows that spouses are not perfect and that they need to overcome their weakness and lack of constancy so that their love can grow and endure. For this reason, he grants spouses his grace, which is at once light and the strength enabling them to achieve progressively their ideal of married life in accordance with God's plan. Twila u tedjanti, bażikament. This might have teach. Qedna ħarxa minn naħa tal-qassis. Għallhom intom it-tnejn rubbish. Intom it-tnejn rubbish u minnhom ħadinu xulxin. Imma l-grazzja tal-Alla li ħadd irċievu llum ħadd wassalkom għalhem. Dik ir-realtà. Jien il-Marija kellet business għandija. Nipprova ma naffiġix. Imma l-grazzja tal-Alla li ħataqgħadda żwieġ u twasslu għax jiena frejjeġ kapaċi nagħmel. Ma din ir-realtà jrid nkun intaċċ miegħi nnifsi. Jibdel midnem, nidem li għandi difetti. Nidem li niffintom u qed ngħid x'jaqta. Imma Ġesu l-imħabba tiegħu bil-grazzja ħajwassalna nispera li ngħid ħafna snin ta' żwieġ. Let us invite young people to trust God in their marriage. Kemm nixtieq nisma'ha iktar. Għajduha, please, għajduha fil-komunitajiet tagħkom u għajduha liż-żgħażagħ minn mindu jkunu tfal. U ovvjament mill-ħajja konsagrata imma ma naqbiżha. Id-discerniment, kelma il-buzzword tal-aħħar ftit snin jagħmlu l-ħaq ġemmek Papa Franġisku, kelma li għax Ġeżwita jifhimha sew. Ma d-dinja ma fehmitix. Il-Knisja Kattolika bil-kemm xammitu fuq dil-ħaġa. Din laqqas ma smajta, sfortunatament jiena, li meta niddixxerni Alla xi jixtieq minni fil-ħajja tiegħi, fejn nixtieq mmorru flimkien jiena u Alla, li niddixxerni nara kif ġensi qassis biss, dik li smajt. Mhux hekk hux ħaniżżewweġ ukoll u fejn ħammurrina l-mara along the years, għalfejn ma nismaħħiex. Għalfejn m'għandix inkun dak li nismaħħa. Anke jekk dawk li qegħdin miegħi, kif qed ma tilkomx ħsibta li ħanajda m'għandix. Fil-grupp li kont fih jiena, x'għad saqsa waqt session jew waqt ħin ta' kafè. Għalfejn qed tiżżewweġ bil-Knisja. U da qallu għax il-Knisja sabiħa bid-Damask. Sabiħa bid-Damask. Da għalhekk ġew, qegħdin hemm. Ma qegħdin hemm. Ir-risposta tagħna x'ħadd tkun issa. Daqra rasek qed titnadi. Imma r-risposta tiegħi x'għandha tkun? Kemm jisbaħ il-ħajja miż-żewġa għax nimxi wara Ġesu, għax jindixxiplu, għax qed nieħu din il-grazzja u ħanejx mal-mara tiegħi dawn l-ostakli kollha li qed niltaqgħu magħhom fil-futur.
u ħaj wasluna l-qudusija. Is-Sur. Zapping 8 seconds u multitaskers. Dawk huma żgħażagħ. Ħaġa l-oħra dejjin video jekk hu iktar minn 3 seconds qellibtlu ħin kollu għaddej. Kif ħaġġel il-żagħżugħ li mdorri f'din il-lifestyle jiddixxerni għalfejn. Ġid-dixxerniment jieħu ħin silenzju. Ma din ir-realtà dawn huma żgħażagħ li tiġu qudiemna u li nevitaw din kelma u din l-għodda spiritwali mhix ħassolvi l-problema. Anzi, jisek karozza fuq autopilot għaddejja, tara ħajt u tajt u le, jekk ma nsemmix mhux ħajtlu fih. Imma r-realtà jien nitlu fih. Irdu narawha. Jekk hemm xi ħaġa ħażina, let's name it. Is-soċjetà m'għadix issemmi dak li huwa ħażin, aħna rridu nsemmuh. Imħabba mhux b'ħafna ġudizzi, what's black is black. Din hija d-diffikultà tagħna. Għandna bżonn nies li jgħinu u jakkumpanjaw iż-żgħażagħ jarfu huma il-mixja tagħhom ma' Ġesu Kristu u dak li tisieħlhom għalih. Mhux aħna nittettawlhom x'tip ta' knisja jixtiequ jaraw, jew għax hekk u għax hekk u għax hekk. X'idwejja. Ħallu lilhom jiskopru, ħallu lilhom jesperimentaw anke jekk mhux dejjem ħajġibuha tajba. Imma lessi nakkumpanjaw u nkunu il-vleġġa. Però l-vleġġa tieħu triq tieħu l-ħin. U sirna nibbiżgħu mill-ħin. Meta mur nitkellem mal-kappellani ħafna drabi ngħidilhom titejqux tieħdu kafè maż-żgħażagħ. M'għandix ma nistax. Mhux kollha ta'. Jien nifhem il-prinċipji tagħhom. Imma mhuwiex ħela ta' ħin. Mhuwiex ħela ta' ħin li nieqaf nitkellem maż-żgħażagħ. Anke kien nitkellem fuq ix-xejn. Għax meta nitkellem fuq ix-xejn u fuq iċ-ċuċat tinbena relazzjoni. U minn dik ir-relazzjoni nista' nmiss il-qalb. Qatt ma naqtaw qalbna minn żagħżugħ li jista' jidher imkisser. Anzi, jekk folla żgħażagħ hemm dak li mkissel li qed itellef, lilu għalih nitlob u nħobb l-iktar. Il-qalb tiegħu iktar faċli nilħaqha u din l-esperjenza ta' mħabba aktar faċli nipproponi għal xatt bħal dak. Ħafna drabi nagħmlu bil-kontra. Dawk li ma jitlux fil-linja joqogħdu bil-aqal barra, dejjem barra. Ħasbu bil-kontra. Ġesu l-rajja dawk li jintnu ġi l-ewwel. Tħabbira lilhom saret. Fid-discerniment jitkellem fuq il-formation of conscience u faith formation. Intertwined, not intertwined. Ħallikom tagħmlu xi investigazzjoni fuqha. Però l-importanza tagħhom kemm għandna nies mhux iffurmati. Issa jekk mhux iffurmati t-tort ta' min. Ma appoġġi mistoqsija. Ma nixtiex risposta u m'iniex kapaċi ntiegħi risposta. Silence and solitude. Kemm nibiżgħu nissidnuhom għaliha. Kemm nibiżgħu. Kemm nibiżgħu li ħajaqtaw qalbhom mhux ħajqogħdu attenti jew ħajbdew jiffiġitjaw mhux kapaċi. Test young people. Fihom iċ-challenge tara. Forsi l-ewwel darba ma jirnexxilux tieni darba le, tielet darba le, raba' darba le, però żerrija tibda tinżnied. U forsi minn grupp ta' 10 mhux kollha jeħduha ma dik il-koppja li toħodha. L-aħwaġ differenza tagħmel. Hemmhekk x'qed tifforma. ċertifikat ta' Kana, jew niffurmaw koppji album sejra d-direzzjoni tajba. Anke fuq barra ma jidher xejn deċenti, ma jkurtax. Good change and lasting change dik li tinbidel bil-mod. Mhux dak li jiġri kollox malajr. Dak kif sviluppa malajr jisfiżilja malajr. Ma dak iż-żgħażagħ li jiffurmaw ruħhom bil-mod, u l-attitude saħħhom jibdew jinbidlu.
Dawk huma dawk li in the long run vera jgħixu ħajja tal-Kusija. Il-mistoqsija fundamentali fid-discerniment li jsemmi fil-dokument, who am I or who am I for? Inkollu jsemmi għadi, żgħażagħ fid-dokument mill-bidu mhux għalihom infushom qed jgħixu, imma l-ħaddieħor għal Ġesu Kristu, Alla fundamentalment, ma dik twassal biex tagħmel affarijiet oħra. U ħana laqdaw 3 punti. Itolbu, please. Tieħdu wiex biċ-ċajt il-ħaġa. Tgħidu li aħna nitolbu iktar għaż-żgħażagħ, għall-vokazzjonijiet kollha. Papa ma jinsiex il-dawn li huma single f'dad-dokument. Qed jgħum paragrafu żgħir imma ma jinsihomx. Mela l-kollha nitolbu. Please, itolbu. Għandna nuqqas ta' nies jitolbu għall-ġenerazzjoni li jmiss. Nitolbu ngħidu posta, ngħidu does it cost you? Tridu taraw knisja vojta u mejta, jew lesti tħallsu prezz. U prezz ta' ħafna żgħażagħ li kull xahar qed jiltaqgħu li jitolbu għal żgħażagħ oħra. Hemm ħafna żgħażagħ li jitolbu għal żgħażagħ oħra. Mela fejn il-komunità sħiħa mhix titlob għal żgħażagħ oħra. Għat-tfal li ġejjin. Għalfejn. Jiġifieri nistiedinkom ħuduha fuqhom jitolbu għaż-żgħażagħ u għat-tfal għall-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Humbly accompany, tiddejqux tieħdu dik it-tazza kafè, anke kemm tiswilkom ħafna ħin u ħafna ħruq ta' ston kull kafè. U come on, it's time. It's gonna cost you time. Importax. Dak investiment ta' veru. Mhux kemm ħanġemma flus u ħanagħmel part-time, dak huwa l-investiment ta' veru l-ħin ma' żgħażagħ. U nkunu kuraġġużi, ma nibiżawx u ma naqtawx qalbna u dejjem marru sens li Ġesu ġa qiegħed hemm u ġa qed jaħdem fil-ħajja taż-żgħażagħ. Dak kollox. Semmejt li żgħażagħ inrawhom is-silenzju.